kaflaxija. Il-mejda imħejjija b'xewqa kbira mill-mulej Ġesu. Mal-mejda spiss niltaqgħu bħala familja, bħala ħbieb. Madwarha ninsew ħidmietna u nħarsu f'għajnejn xulxin. Mal-mejda Ġesu ma sejħirniex bħala għaddejja. Sejħirna u għadu jsejħirna ħbieb. F'ħin minnhom jitlaq il-mejda, jirbes il-fardal, jinxteħet arkubtejh u jdejh imissu jaħsru it-tneġġis tal-mexi tagħna. L-imħabba ssir servizz, kmantament ġdid li nħobbu kif ħabna hu. Il-ġisem li jinqasam biex jingħata għall-kotra. U fl-aħħar l-artar jitneżża għax bħal Kristu f'dik il-lejla jitneżża minn kull dinjità. U ġismu jinġar fi skiet lej post ieħor bħal donnu lejn il-Ġetsemani. Li bl-istess ħrara jibqa' jinseċ l-istedina, ibqgħu hawn, isru miegħi. Insellmulkom il-ġdid mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Il-lejla f'ħames ix-xirka nagħtu bidu għat-tridu tal-Għid tal-Mulej, 3 ijiem li matulhom infakru l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu sa ma niċċelebraw il-qawmin tiegħu mill-mewt fl-Għid il-Kbir. Minn hawn ftit mumenti oħra infakru t-tifkira solenni tal-ikla tal-Mulej immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. F'dan il-jum, il-Knisja Kattolika tfakkar żewġ sagramenti, it-twaqqif tal-Ewkaristija, meta Ġesu nnifsu bidel il-ħobs u l-inbit fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu, u s-sagrament tal-Ordni Sagri, teoloġikament issimbolizzat fil-ħasil ta' riġlejn. Matul din il-quddiesa nitolbu sabiex l-Ewkaristija tkun is-sors u l-manteniment spiritwali għal ħajja tagħna. Niftakru wkoll fis-saċerdoti sabiex il-Mulej iħarishom, iberikhom, jimlihom bil-kuraġġ u bil-fidi ħalli ma jaqtaw qalbhom qatt quddiem l-isfidi li titlob is-sejħa tagħhom.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. A warm greeting to our international guests. I hope that you can follow the solemnity of this liturgy of the Supper of our Lord as we start the Easter Triduum. You are very, very welcome. Ħutijew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqarr Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti tija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġel l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla aħna llum inġbarna biex niċċelebraw l-ikla qaddisa meta ibnek il-waħdini qabel ma ngħata l-mewt ħalla lill-Knisja s-sagrifiċċju l-ġdid li jibqa' dejjem u l-ikla ta' mħabbatu. Għamel li minn misteru kbir nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. I hope you can follow the booklets that have the Maltese that we are praying in and the English translation. A reading from the book of the Exodus. The Lord said to Moses and Aaron in the land of Egypt, "This month shall stand at the head of your calendar, and you shall reckon it the first month of the year. Tell the whole community of Israel, on the 10th of this month, every one of your families must procure for itself a lamb, one apiece for each household. If a family is too small for a whole lamb, it shall join the nearest household in procuring one and shall share in the lamb in proportion to the number of persons who partake of it. The lamb must be a year-old male and without blemish. You may take it from either the sheep or the goats. You shall keep it until the 14th day of this month, and then, with the whole assembly of Israel present, it shall be slaughtered during the evening twilight. They shall take some of its blood and apply it to the 2 doorposts and the lintel of every house in which they partake of the lamb. That same night, they shall eat its roasted flesh with unleavened bread and bitter herbs. This is how you are to eat it, with your loins girt, sandals on your feet, and your staff in hand. You shall eat like those who are in flight. It is the Passover of the Lord. For on this same night I will go through Egypt, striking down every firstborn of the land, both man and beast, and executing judgment on all the gods of Egypt. I, the Lord. But the blood will mark the houses where you are. Seeing the blood, I will pass over you. Thus, when I strike the land of Egypt, no destructive blow will come upon you. This day shall be a memorial feast for you, which all your generations shall celebrate with pilgrimage to the Lord, as a perpetual institution." Verbum Domini. Pollu
Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, jien irċevejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut, ħa il-ħobs u wara li ratti l-ħajr qasmu u qal: dan u ġismi li jingħata għalikom, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel qal: dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi, għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Verbum Domini. Mandament ġdid jgħid il-mulej li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Qabel il-festa tal-Għid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għalant il-missier, u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien ġawebbel lil Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox fidejh u li hu kien ġie mingħand Alla u kien sejjer għand Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħafar dal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lenbija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixċittawhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq Xmun Pietru u dan qallu: int mulej taħsilli saqajja? Ġesu jieġbu: inta lissa ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifmu aktar il-qudiem. Qallu Pietru: ma jkun qatt li inti taħsilli saqajja. Wieġbu Ġesu: jekk ma naħsillekx saqajk ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu Xmun Pietru: mulej mhux saqajja biss imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu: minnu maħsul m'għandux għalfejn jinħasel kollu, ħlief saqajh, għax hu kollu kemm hu nadif u intom indaf imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih, għalhekk qal mintom x'inkoll indaf. Wara li ħaslilhom saqajhom, libes il-mantar u reġa' qatt fuq il-mejda u qalilhom: tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej
u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u li Mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Verbum Domini. U li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. U dan li qegħdin niċċelebraw il-lejla l-imħabba ta' Ġesu li tilħaq il-qofol tagħha u tilħaq ukoll il-milja tagħha. L-espressjoni ħabbhom għall-aħħar mhijiex biss temporali imma wkoll ta' kwalità. Ma setax iħobbna iżjed. Ħabna sal-aħħar. Fil-poeżija ta' Dunkarm li aħna nkantaw fl-innutina l-ewwa l-aħħar qatra ta' demmek tajtilna. L-aħħar qatra ta' demmek tajtilna. Dan li qegħdin niċċelebraw l-lotja ta' Ġesu. L-umiljazzjoni tiegħu li mhijiex umiljazzjoni li tkissirna imma li turina kemm iħobbna. U llum nirringrazzjaw tad-don tal-Ewkaristija. L-invenzjoni tiegħu li jagħtina ġismu biex nikluh u demmu biex nixorbuh, ħalli hu jkun fina u aħna fih. U jkun magħna. Biex l-isem li ngħata mill-profeta Iżajija Alla magħna iseħħ sal-aħħar ta' żminijiet. Emmanuel, Alla magħna. Alla magħna fil-kelma tiegħu, imma fuq kollox fit-tifkira li qegħdin nagħmlu li jordnalna nagħmlu u Alla magħna fl-Ewkaristija. Illum ukoll jagħtina il-kmandament li naħslu saqajn xulxin. Mhux bil-forsa x'huma notfa, għax inkella ma jkunx hemm bżonn taħsilhom. Li taħsel saqajn ħuk jew oħtok ifisser li titabba wkoll bil-pis u trab u tajn tal-vjaġġ ta' ħajjithom. Ekk jagħmelu, ekk għamelu. U għalinna jiena li jien li Mgħallem u l-mulej, siltilkom saqajkom. Tabbejt bil-lejja tal-vjaġġ ta' ħajjitkom. Ekk għandkom tagħmlu intom ukoll. This blessed evening is a memorial of the great love of Jesus for each and every one of us. He loved his own in the world, and he loved them to the end. This is not only a category in time, but it is also a qualitative category. He could not love us more than he did. And today, as an expression of his love, he gives us the great gift of the Eucharist. His own way, his own invention
of being God with us to the end of time, in fulfillment of the prophecy of Isaiah. His name will also be Emmanuel, God with us. He is with us in the Eucharist. He is with us in his word, but he is with us in the Eucharist. And we need to thank him for this memorial of his death and resurrection, this great sacrament of his presence, of his love, of his redemption. Today he also teaches us to wash each other's feet, not because they are clean, but because they need to be cleansed. To wash the feet of another person means to be part of the life journey, of the dust they have gathered, of the sweat, of the weariness of one's life journey. And so, as he did, by taking on the weariness of our pilgrimage, he invites us also to share with one another not only the hopes of our journey, but also the challenges, the difficulties, the failures. And this is love, according to his own dictionary. Because today he gives us a huge, essential dictionary of love that the world needs to remember. We look on our leaders and we see so many who are actually taken up by their own image, by their own illusory self-importance. The Lord who kneels down to wash our feet has a different style of leadership. And this is the leadership that the world needs. And so as we pray for peace, let us pray for the peace of those who are ready to wash the feet of those who are wearisome in the life pilgrimage that we are all part of. As we pray for peace in the world, let us also be filled with the hope that we are not left alone, that in the blessed sacrament of the Eucharist, he is with us, Emmanuel.
et amor, Deus tibi est, congregavi nos in unum, Christi amor, exultemus et in ipso, iucundemus, timeamus et amemus, Deum vivum, et ex cordere dirigamus nos in cielo. Ubi caritas et amor, Deus ibi est, simul ergo opum in unum, congregamus, de nos mentes dividamus, caveamus, cessent Virginia Maria, cessent vites, et in medio nostris sic, Christus Deus. Ubi caritas et amor, Deus ibi est, simul loque beatis, videamus, gloriante vultum tuum, Christe Deus, gaudium quod est immensum,
Ħuti eżis illum qegħdin nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni tal-Għid tal-Iben il-Waħdini ta' Alla li hu l-Għid tagħna u slim tas-sew għalina. Irresqu qudiemu l-bżonnijiet tal-Knisja u tal-bnedmin kollha. Nitolbu għal-Papa, għall-isfijiet, is-saċerdoti u djakni biex jifhmu dejjem iżjed li l-awtorità tagħhom hija waħda li taqdi biex twassal il-bnedmin lejn il-missier. Dominum de precamur. Nitolbu għal dawk li għandhom afdata fidejhom it-tmexxija tal-popli biex qatt ma jużaw is-seta tagħhom b'abbuż imma għall iżvilupp tad-dinjità tal-bniedem bl-imħabba u l-ġustizzja. Dominum de precamur. Nitolbu li l-sit il-ħsat ħalli jibgħat ħaddiema qaddisa fil-għalqa tiegħu u jagħtihom il-qawwa, il-kuraġġ u l-imħabba biex ikunu lesti jaħdmu id fit miegħu għal ġid tal-bnedmin kollha. Dominum de precamur. Nitolbu għal familji kollha biex fihom dejjem issaltan l-imħabba u l-għaqda u biex fejn hemm id-diffikultajiet tirbaħ dejjem l-istima, ir-rispett u l-ħeġġa għall-għaqda. Dominum de precamur. Nitolbu għal dawk li qegħdin isofru inġustizzji minħabba t-tradiment ta' minu għażiż għalihom biex huma wkoll ikollhom il-ħila jaħfru u jpattu għad-deni mill-ġid. Dominum de precamur. Nitolbu għalina l-koll biex dan il-misteru tal-għid li qegħdin niċċelebraw ikun sinjal li jħalli marka fil-ħajja tagħna u jagħtina l-qawwa biex nibdlu ħajjitna u nimxu fuq il-passi tal-imgħallem tagħna. Dominum de precamur. U Alla missieri ta' mħabba bla tarf, inti urejtna kemm tħobbna bil-ħajja, il-mewt u l-qawmin ta' ibnek. Isma' dawn it-talbiet li aħna bħala wliedek qegħdin nagħmlulek. U għatina dak kollu li hu taġid għalina bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħaj bi Kristu Sidna. U l-qassis tas-sew u ta' dejjem waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa'. Kienu l-ewwel joffrilek lilu nnifsu bħala l-vittma għas-salvazzjoni tagħna. U rrid li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta niklu l-ġisem tiegħu is-sagrifikat għalina, aħna nimtlew bis-saħħa. U meta nixorbu demmu imxerret għalina, nindafu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Missier ħanim iċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna. Ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika. Għatja slim ħarisa għaqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Ljun, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jissoqli, l-Isqof Joseph li qed jgħinni l-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li jħadnu u jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek. U f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru
dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u ma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Mseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-jum qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu ingħata lina inġeddu bil-qima t-tifkira ta' glorjuża Dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrea, Ġagbu, Ġwanni, Tomas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krizogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan u tal-qaddissin tiegħek kollha għal-merti u t-talb tagħhom naf kollox u ħarisna bi Kristu Sidna. Amen. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Aħna nofrulek fġieħ il-jum li fih Sidna Ġesu Kristu tal id-dixxipli tiegħu is-seta li jiċċelebraw il-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħu. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek u taqa' għad-disa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata għas-salvazzjoni tagħna u ta' kulħadd jiġifieri f'dan il-jum ħalħobs li dejn qaddisa u mbierka tiegħu. Refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażiż li dejn qaddisa u mbierka tiegħu. Reġarat il-ħaj, birek, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek. Aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tal-klub glorjuż tiegħu fis-sema. Nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi ta' salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tliba u sliem. Il-qaħħom għal ma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham,
u l-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artar tiegħek fis-sema biex aħna lkoll li nieħdu semna mill-artar u nitqarbu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-magħmudija u qegħdin jisrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħelna lihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jissieħbu fi Kristu il-għena id-dawl lena bi Kristu Sidna. Amen. Lilna l-koll mitibbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u l-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Diħmu lejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqassmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna għal ma naħfru lil minu ħati għalina. La daħanniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebor ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apposti tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejha.
nitolbu. Għatina Alla li tista' kollox li kif fid-dinja nissaħħu bl-ikla ta' ibnek, hekk ukoll ikun jistoqilna nissieħbu miegħu fl-ikla ta' dejjem bi Kristu Sidna.
Qabel ma ntemmu din ix-xandira tal-lejla, infakkarkom li għada il-ġimgħa l-kbira l-Arċisqof se jmexxi l-uffiċċju tal-qari u t-tifħir ta' sbieħ il-jum fid-9:30 ta' filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Wara, fit-3:30 ta' wara nofsinhar, issir l-azzjoni liturġika tal-Passjoni u l-Mewt tal-Mulej dejjem fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Kulħadd mistieden jattendi għal dawn il-funzjonijiet. Inħeġġukom sabiex f'dawn il-jiem qaddisa tattendu tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' tridu tal-Għid fil-parroċċi. Żur il-website randan.knisja.mt għal riflessjonijiet, talb u riżorsi għal dan iż-żmien, kif ukoll biex tkun tista' tieħu sehem fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-parroċċi madwar Malta. Nawguralkom il-lejl it-tajjeb.